Bil-movimenti ta' spalleħ u x-xengil ta' rasu der li mu komdu xejn. Minkejja dan l-eks-Ministru Jason Azzopardi li bħalissa jinsab taħt pressjoni kbira minħabba skandlu brabta mart tal-Gvern f'L-Qorti għażel li sejjaħ konferenza tal-aħbarijiet. Dan biex jitkellem kontra l-General Workers Union u kontra l-Gvern. Iżda tant l-iskandlu li qed jaffaċċja huwa meqjus bħala wieħed serju li l-ġurnalisti kollha kellhom mistoqsijiet dwar l-art tal-Lowenbrau x'jagħmlu. Staqsewh wieħed wara l-ieħor, il-koll jitolbu spjegazzjonijiet dwar aspetti differenti, iżda Azzopardi kellu biss tweġiba waħda. Lill-ġurnalisti ma rid jgħidilhom xejn u minflok inħeba wara l-qorti. Kindly note, immort il-qorti. Mela, dwar il-domanda tiegħek, risposta tiegħi sempliċi dal-għodu jiena ippreżentajt kawża tal-libell fuq il-gidba li ntqalet mill-Ministru tal-Ġustizzja nhar is-Sibt filgħodu. Again, inwieġeb il-qorti. Għalhekk għamilt il-kawża tal-libell. L-istess kif wieġibt tim il-sinjur ta' qablek, nwieġeb il-qorti. Jason Azzopardi mar il-qorti biex fetaħ kawża tal-libell lill-Ministru Owen Bonnici, li min-naħa tiegħu għamel dikjarazzjoni ċara nhar is-Sibt. Qal li teżisti prova ċara ġuramentata li Azzopardi iltaqa' mal-imprenditur u sostenitur tal-Partit Nazzjonalista Zaren Vassallo u għedu kompromess brabta mad-deal fuq l-art tal-Lowenbrau. Għalhekk kellna mistoqsija sempliċi li Azzopardi wkoll ma weġibx. Żewġ mistoqsijiet sempliċi hemm Dr. Azzopardi. Jekk toħroġ prova ċara li inti wett kompromess lil Zaren Vassallo, tirreżenja iva jew le? Il-mistoqsija? It-tieni mistoqsija. Tista' tieni tweġiba għal din l-ewwel ħaġa x'qed nagħmlu press conference u m'intix tweġibna Dr. Azzopardi. Press conference kienet fuq tema partikolari, jiena qatt li kien wieġeb il-qorti għalhekk imma il-kawża tal-libell. Però kien hemm iktar spjegazzjonijiet nitolbu. Fost oħrajn staqsejna wkoll dwar il-kombinazzjoni l-kbira li wara li nagħlaq dan id-deal Zaren Vassallo għadda €250,000 lill-Partit Nazzjonalista. Azzopardi qal li kienu self. F'Ġunju tal-2012 ingħalaq id-deal tal-Lowenbrau. F'Lulju Zaren Vassallo ta' €250,000 lill-Partit Nazzjonalista. Da ġie konfermat kemm ir-Rosettejk kif ukoll minn Pawlu Borċ Olivier. L-ewwel ħaġa, din id-donazzjoni li ta' xahar wara li sar id-deal saret b'kombinazzjoni u forsi jinkwetak dan il-fatt din id-donazzjoni. Mr. Dak kien self u assolutament m'hemm ebda relazzjoni ta' xejn. Ma jinkwetakx ġifieri. Amy? Sallum ħadd ma wieġeb jekk dan is-self ta' Zaren Vassallo tħallas lura u bliema kundizzjonijiet. B'osservaturi politiċi sostnu li dan huwa self li jkompli jitfa' f'dell iktar dubjuż dan id-deal tal-art tal-Lowenbrau.